Tinfaqa bużija oħra mill-bizat tal-Partit Nazzjonalista dwar il-program ta' ċittadinanza b'investiment. Il-gazzetta De Independent il-ħatti kvota t-kellima s-sigurta' tal-intern Amerikan fejn dan għamela ċara illi sakjem il-kandidati jistodisfaw ir il rekwiziti tal-Visa waiver Program dawn jistaw taw għall-Istat Uniti irrespettivament minn kif il-ċittadinanza ġiet akwistata. Dan kontrasta bil gbir il-biza il-li il-kaptu l-oppozizjoni Simon Buzutil meta kienet jitkellem fil-parlament fil-30 ta' ottubru li għadda dwar il-program ta' ċittadinanza b'investiment. Issa jgħawek, jekk l-Stati Uniti t-neħilna il-viza un proset sur ministru. un il-ħsara tkun saret, imma un il-responsabilta' ministru trit terfaxħa jek t-wassal għal-din il-ħsara għal-pajizna. Il-kellima s-sigurta tal-intern Amerikan għalu koll li fost il-rekwiziti li kandidati jiriti kollu sabiex jakkwista viza jinkludu passaport biometriku, Ikollu l-approvazzjoni li jivvjaġġa kifu koll ma jikolluġ reati kriminali pendenti. Iżda men dan il-kap tal-oppozizjoni xorta wahda qed bil-mafja. Issa maġina sur president illi l-Istati Uniti jaraw din l iskema u jajdu għal-lista jikunda mux xinis illi japplika għalija u jikunu parti minn xi mafja ta' pajjiżi ieħor u aħna se nħallulhom lil viża minn il-vjaġġ tagħhom lejn l-Istati Uniti mingħajr viża dini l-ħsara il-li din l-iskema qiegħda tagħmel lil din il pajji Anka l-Kummissjoni Ewropeja qalet li l-Istati membri għandhom is-sovranità assruta tagħhom dwar kif jagħtu it ċittadinanza Member States have full sovereignty to decide how and to whom they grant their nationality. Din l-istqarrija tal-Kummissjoni Ewropea kienet sar fl-istess jum li l-Membru Parlamentari Ewropea Nazzjonalista Roberto Mezzola staqsiet dwar dan l-istess